Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ma jintrabaċ li wara l-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu li ġej, il-Partit Nazzjonalista jibda jippubblika l-kontijiet finanzjarji tiegħu kull sena kif jagħmel il-Partit Laburista. U hekk qed tagħti garanzija quddiem kulħadd. Qed ngħidlek li m'għandi l-ebda diffikultà ma qed tagħti jew le garanzija. Ejja niddiskutu, liġi niddiskutu ngħadduhom il-Parlament. Meta kienet iwieġeb mistoqsijiet ta' One News, Simon Busuttil ma rridx lanqas jagħti garanzija li l-Partit Nazzjonalista se jippubblika l-kontijiet finanzjarji tiegħu tas-snin li għaddew. Fi kliemu ma jistax jagħmel dan għax ilu biss 3 xhur bħala Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Inti fid-diversi drabi li saqsejtek xi mistoqsijiet dejjem għadt li biħsibkom il-Partit Nazzjonalista jippubblika l-finanzjamenti tagħkom l-accounts il-kontijiet finanzjarji ta' din il-kampanja elettorali wara l-elezzjoni. Għal xiex però m'intomx ser tippubblikaw ta' qabel hemm xi ħaġa ħażina u tagħti garanzija li taħtek bħala Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista ta' kull sena jibdew jiġu ippubblikati l-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista. Għalina nista' nitkellem fuq dak li sar minn meta jiena ħilħaqt Viċi Kap mhux hekk għaliex fuq dak li naf nista' nitkellem. Ma tkixxiftx fuq qabel bl-esperjenza tiegħi. Fuq dak li ġara qabel ma nistax inwieġbek għaliex jien ma kontx hemm. Skont Busuttil il-Partit Nazzjonalista tant huwa trasparenti li ressaq quddiem il-Parlament abbozz ta' liġi għal finanzjament tal-partiti politiċi. Dan iżda mhuwiex korrett għaliex minkejja li dan l-abbozz kien tejja mid-deputat Franco De Bono tħallas sa tmiem il-leġislatura li għaddiet fuq l-iskaffa mingħajr qatt ma tressaq quddiem il-Parlament. Terġa' aħna ppreżentajna fil-Parlament abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Mistoqsija jagħti l-opinjoni personali tiegħu dwar jekk jara xi ħaġa ħażina dwar il-fatt li l-Partit Nazzjonalista ingħata donazzjoni b'self ta' €250,000 mingħand il-kuntrattur Zaren Vassallo, Simon Busuttil derskomdu għall-aħħar biex iwieġeb. Dr. Busuttil, inti taqbel ma dak li qal il-Prim Ministru li m'hemm xejn ħażin fil-fatt li ingħatat loan mingħand kuntrattur li jieħu ħafna kuntratti tal-Gvern lil partit li qiegħed fil-Gvern? Ara, fuq din il-kwistjoni diġà wieġeb. L-opinjoni tiegħek hemm ma jien nixtieq. Diġà wieġeb il-Prim Ministru u diġà wieġeb ukoll il-Segretarju Ġenerali Paul Borch Oliver u jiena m'għandi xejn xi nżid fuq dik il-tweġiba. Għandek xi mistoqsija oħra? Iva, għandi. Jiena fuq di xtaqt l-opinjoni personali tiegħek, ma nafx. M'għandi xejn, l-opinjoni tiegħi li m'għandi xejn xi nżid fuq it-tweġiba ċara ħafna illi diġà ta' il-Prim Ministru u Paul Borch Oliver. Fl-istess ħin Busuttil ma skludiex li bih bħala Viċi Kap il-Partit Nazzjonalista jerġa' jirrikorri għal self mingħand kuntrattur li jingħata ħafna kuntratti mill-Gvern. L-elezzjoni ġenerali jekk tibqa' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u tinħoloq din ix-xogħol jiġifieri il-Partit Nazzjonalista jkun irrid jissellef loan mingħand kuntrattur li jirbaħ kuntratti mill-Gvern. Inti x'parir tagħti? Nara ċ-ċirkostanzi xi jkunu u nieħu deċiżjoni għabbażi ta' dawk iċ-ċirkostanzi. Ma teskludix? X'ma neskludix? Li l-Partit Nazzjonalista jieħu loan u jerġa'? Le, mhux kwistjoni li teskludi jew le.